Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela Xi qrajt dan l-aħħar. Magħna llum għandna lil Adrian Grima. Adrian jgħallem il-letteratura Maltija fl-Università ta' Malta. Huwa l-koordinatur ta' Inizjamed u jorganizza l-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta. Parti dan, Adrian jikteb ukoll poeżiji u novelli u għadu kif ippubblika il-ġabra ta' poeżiji tiegħu Klin u Kapriċċji oħra. Adrian, allura xi qrajt dan l-aħħar? Taqra ħafna affarijiet anke minħabba x-xogħol tiegħi fil-letteratura. Per esempio, dan l-aħħar kont qed naqra poeżiji ta' Nadja Mifsud, Kantuniera l-Bot. Ovvjament naqra bil-Malti għax nagħllem il-Malti u naħseb li l-letteratura tagħna għaddejja minn perjodu straordinarju ta' awmien. Però naħseb wieħed mill-iktar kotba l-impressjonawni u li fil-fatt huwa l-aħħar wieħed li qrajt huwa dan ta' Hisham Matar, In the Country of Men. Huwa romanz straordinarju li ilu ftit l-ħareġ issa fl-2006, però huwa romanz li jibqa' verament frisk, verament straordinarju għaliex jirrakkonta l-istorja tal-Libja taħt Gaddafi, qed ngħidu 10 snin wara li Gaddafi ħal poter fideh. Però għalkemm għandu din id-dimensjoni politika qawwija, din id-dimensjoni storika qawwija, huwa romanz irrakkontat mill-perspettiva ta' tifel żgħar ta' 9 snin, jismu Sulejman, li għandu l-istess età ta' Hisham, qed jgħix fl-istess biex ngħidlek realtà storika ta' Hisham, però għandu realtà fil-familja u storja personali differenti ħafna. U dan mhuwiex l-eroj tar-romanz fis-sens, jew almenu mhux l-eroj li tistenna li jkollok f'romanz, fis-sens li dan huwa tifel illi għandu d-difetti tiegħu, dan huwa tifel li għandu l-idjosinkrazijiet tiegħu jagħmel l-affarijiet kif jidhirlu hu. Jispiċċa jikxef affarijiet dwar missieru illi huwa infittex mill-pulizija u segwit minn fuq mill-pulizija għaliex huwa meqjus bħala wieħed minn dawk li huwa kontra reġim ta' Gaddafi. U dan it-tifel anke ma' sħabu jiġib ruħu b'mod stramp, jispiċċa jikxef il-wieħed mill-ikbar ħbieb tiegħu u javvilih biex ngħidlek quddiem sħabu. Jagħmel affarijiet illi normalment biex ngħidlek minn protagonista tifel ta' romanz illi aħna suppost inramu ċerta simpatija leh ma tistennihomx. F'dan is-sens huwa karattru uman ħafna. Lejbien ta' missier Sulejman, ta' missier dan it-tifel, huwa simili ħafna għal lejbien ta' missier Hisham Matar, illi f'ħafna intervisti u f'ħafna kitbiet dwar ħajtu ġi spjegat illi missieru bażikament inqabad mill-pulizija segreta tar-reġim ta' Gaddafi. Ġifieri hemm elementi awtobiografiċi ma' mhuwiex. Hemm elementi awtobiografiċi biex ngħidlek paralleli. U allura missieru jinħataf mill-Kajr fejn kien eżiljat, jittieħed fil-ħabsijiet ta' Gaddafi u jispiċċa josfor hemmhekk. Jinsema interessanti ħafna. Grazzi ħafna tal-iqsamt dan il-ktieb magħna, Adrian, għaddilna l-ħin, sfortunatament. Aħna nirgrazzjawkom tal-li kontu magħna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant tinsewx aqraw maqar nitfa' kuljum.